Tal-Aħħar inħares lejk, intu tala il-bib. Din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna jitnej flimkien. Li ktibna int u jien. L-tifla ħallija rrieda bil-kwiet dikat iż-żgħir biex tifhem dawn l-affarijiet u lejha l-flus tinkwita xejn. Nagħtihom lok x'inna dija nhar it-tnejn. Tal-Aħħar Tista' tsinix Tal-Aħħar indirizz m'għandix Tal-Aħħar jekk jogħġbok tfittixnix. Tal-Aħħar Tal-Aħħar li ma nafx fejn. Tal-Aħħar int ma taħti xejn. Tal-Aħħar Naf li żbaljajt intaf għalfejn. mimlija b'tifkiriet din id-dar ta' żmien li għadda u mar f'dan ir-ritratt kemm konna ferħanin. Miegħek xtaqt li ma jgħaddi qatt il-ħin. Iżda mal-art kerbu dawn l-10 snin u minn amrati sirna dawwa ta' xulxin, it-tnejn skjavi ta' din is-sitwazzjoni. U skużani jekk wiċċi nieqes mill-emozzjoni. Tal-Aħħar Tista' tsinix Tal-Aħħar indirizz m'għandix Tal-Aħħar jekk jogħġbok tfittixnix. Tal-Aħħar Tal-Aħħar li ma nafx fejn. Tal-Aħħar int ma taħti xejn. Tal-Aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. Tal-Aħħar Tista' tsinix Tal-Aħħar indirizz m'għandix Tal-Aħħar jekk jogħġbok tfittixnix. Tal-Aħħar Tal-Aħħar li ma nafx fejn. Tal-Aħħar xejn. Tal-Aħħar Naf li żbaljajt intaf għalfejn. Tal-Aħħar inħares lejk intu tala il-bib. Din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna it-tnejn flimkien. Li ktibna int u jien. Tinkwitax għalija jien dwejjaq m'għandix l-oħra da żgħir u wiċċa bla titmix. Missa x-xotta dmuħ u ħsieb għalaq sew warajja dan il-bir.